L-attakki kontrija mhux se jwaqfuni. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija b'reazzjoni għall-aħħar stejjer u rapporti li qed jiġu likjati fil-medja. Rapporti li Adrian Delija nnifsu fissirhom bħala mossa biex jippruvaw jintimidaw milli jkompli fil-ġlieda tiegħu favur is-sewwa u kontra l-korruzzjoni. Jekk hawn min fil-pajjiż jaħseb illi bl-intimidazzjoni, bit-teddid ħajbeżża lill-kap tal-Oppożizzjoni illi jieqaf milli jagħmel xogħlu qed jarralu bl-ikraħ. Iktar ma jattakkawni, iktar ħan iġġieled il-korruzzjoni. Iktar ma jippruvaw isiktuni, iktar ħan nikxef il-ħażin qed jagħmel il-gvern. Is-serq illi qiegħed isir fuqkom. Huwa qal li matul il-ġurnata ta' tnejn marant il-Kummissarju tal-Pulizija fejn għamel rapport dwar allegazzjonijiet illi ħarġu f'dawn l-aħħar jiem fil-midja lokali. Adrian Delija qal li b'mod illegali għaddiet informazzjoni lill-midja u nkiser il-kodiċi kriminali ta' pajjiżna. Dan sempliċement biex jippruvaw ibeżżaw lil min qed jiġġieled il-korruzzjoni. Huwa temm jgħid li ħadtu xejn mhu se jwaqfu milli jkompli bil-ħidma tiegħu għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu.